Fil-Jum Internazzjonali taż-żgħażagħ bosta ħaddiema minn entitajiet differenti fiħdan il-Ministeru għall-Inklużjoni, Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur għamlu xogħol ta' volontarjat mal-Assoċjazzjoni għall-Annimali Abbandonati. Permezz din l-inizjattiva ħareġ kif iż-żgħażagħ huma l-qalba tal-volontarjat f'pajjiżna u għandhom sem importanti biex ix-xogħol volontarju jibqa' b'saħħtu. Aħna ġejna hawnhekk biex aħna wkoll inmiddu jdejna u mhux biss nassistu mill-aspett regolatorju. F'dan is-sens huwa importanti li kulħadd mittidejh u jagħti semu fil-volontarjat għaliex il-volontarjat huwa parti fondamentali mis-soċjetà tagħna u huwa importanti li nibqgħu nsaħħuh ħalli jibqgħu jibbenefikaw il-membri ta' dit volontarji diversi f'Malta. Illum ġejt mal-uffiċċju tal-Kummissar tax-xogħol volontarjat biex nagħmlu xogħol volontarju. Jiena kont student worker naħdem hemmhekk mill-5 ta' Lulju u nħeġġeġ studenti żgħażagħ oħra jagħmlu l-istess ħaġa u jagħmlu xogħol volontarju. Il-Ministru responsabbli mill-qasam tal-volontarjat Giulia Farrugia Portelli qalet kif iż-żgħażagħ huma ċavetta biex il-volontarjat jibqa' sostenibbli. Il-volontarjat huwa s-sisin ta' ħafna servizzi li noffru fil-pajjiż u allura l-element taż-żgħażagħ li jagħtu s-sem tagħhom huwa xi ħaġa importanti ħafna għaliex il-futur tal-volontarjat jiddependi allura wkoll miż-żgħażagħ tagħna Maltin u Għawċin.